kemm intom bil-għaqal, is-soltu jkolli nsikket biex nibdew, imma mid-dera indunajt li wasal il-ħin biex nibdew. Fil-fatt nilqgħu magħna lill-Monsignor Isqof, lilkom kollha biex ħanoqgħod nagħmel tislimijiet partikolari għaw ir-rettur, l-arċipriet u l-bqija tas-saċerdoti. Grazzi li ingħaqadtu magħna għal dan il-mument ta' riflessjoni. Kif ċert li diġà tafu x'inhu l-iskop għal xiex inġbarna hawnhekk illejla għal dawn is-sija u nofs li ġejjin u mbagħad il-qudiem ukoll min jixtieq jibqa' magħna għaċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa fis-6 u nofs. Franġisk Portelli, l-Apostlu tal-Pjaga il-Moħbija. Fil-fatt dan is-seminar illi qegħdin norganizzaw bħala Santwarju ta' Pinu fl-okkażjoni tal-100 anniversarju il-100 sena mill-mewt ta' dan ir-raġel twajjeb ta' fama qaddisa mir-raħal tal-Arb illi bħal Karni Grima kellu din is-sejħa mill-kwadru tal-Madonna ta' Pinu sabiex ixerred devozzjoni partikolari ħafna, id-devozzjoni tal-Pjaga l-Moħbija. U aħna xtaqna illi dan ikun moment ta' riflessjoni marbut ma' din ir-rikorrenza storika biex ngħidu isma' il-Pjaga l-Moħbija hija xi ħaġa ta' żmien Franġisk Portelli biss jew hija xi ħaġa li llum ukoll fis-soċjetà li qed ngħixu fiha tappella bħala sejħa illi għamlet il-Madonna mill-kwadru tagħha u minn dan is-santwarju tkompli tagħmel biex nirriflettu ftit fuq tant pjagi moħbija illi llum ukoll għandna fis-soċjetà li qed ngħixu fiha. U għalhekk il-programm xkejken tas-seminar tal-lejla li tajnieh dan l-isem il-pjaga moħbija fi żmienna se jkun jikkonsisti f'introduzzjoni se jagħmel minn hawn ftit tal-mumenti oħra l-Isqof Anton Tewma, imbagħad aktar tard nintroduċu wkoll il-riflessjoni li se taqsam magħna Sister Medlin Kawki li hija l-Madri Ġenerali tas-Sorjiet Orsolini illi kif tafu minn ftit tax-xhur law qegħdin ukoll jgħinu fil-akkumpanjament spiritwali f'dan is-santwarju. L-anniversarju tal-mewt tal-100 sena mill-mewt ta' Franġisk Portelli diġà ċċelebrajnieh fl-4 ta' Frar il-ġurnata propja anke b'quddiesa li saret fil-post fejn hija reġistrata il-mewt tiegħu, il-parroċċa tiegħu tal-Arb. Infakkar ukoll li l-sena l-oħra kombinazzjoni fakkarna il-175 sena mit-twelid ta' dan il-bniedem. U forsi bħala nota biex nitilqu bija, aħna ħan nitkellmu fuq il-pjaga l-moħbija. Anki Franġisk Portelli xi ftit baqa' dejjem moħbi fl-istorja ta' Pinu, forsi l-enfasi li dejjem saret kienet aktar dwar Karni Grima u s-sejħa li rċeviet mill-kwadru propju nhar 22 ta' Ġunju tal-1883, però sa frattant mhijiex binqas importanti, tantu hekk li hija riflessa b'mod sabiħ ħafna fil-Via Crucis illi takkumpanja il-mixja tal-Pellegrin propju fuq l-olja ta' Mar. Ġifieri għandna dawn iż-żewġ personaġġi importanti u llum nixtiequ nixħtu ftit aktar dawl aktar milli fuq il-personalità ta' Franġisk Portelli wieħed jista' jaqra anki il-biografija tiegħu, iktar fuq dak illi Marija xtaqet permezz tiegħu u permezz ta' din is-sejħa partikolari twassal mhux biss dakinhar imma lis-soċjetà tagħna llum. Għalhekk se inħalli mill-ewwel fidejn l-Isqof sabiex jagħmel l-introduzzjoni tiegħu. Lejla tajba, kulħadd. Naħseb meta insemmu jew nitkellmu dwar il-pjaga l-moħbija, mill-ewwel titla' fil-moħħ u l-qalb tagħna il-pjaga moħbija tiegħek ta' kull wieħed u kull waħda minna. Naħseb li kollha kemm aħna għandna xi kantuniera fil-qalb tagħna li forsi nafu aħna biss jew jafuha tassew ftit nies, forsi minn wieħed sa tnejn. Dik il-ferita, dik il-ġajja, dik l-istorja illi għalina hija pjaga. U pjaga ħafna drabi miftuħa, ħafna drabi pjaga li tkun għadat nixxidden. Però aħna nemmnu illi l-pjagi tagħna kif jgħid San Pietru fl-ittra tiegħu waqt li jikkwota lill-profeta Eżajja, il-pjagi tagħna huma mhux biss għajn ta' uġieħ
imma fuq kollox huma għajn ta' fejqan. San Pietru jgħidilna b'mod ċar waqt li jkwota l-Iżajja bil-pjagi tiegħu intom fiqtu. U aħna nfiqu mhux biss bil-pjagi tiegħu ma bil-pjagi tagħna maqudin ma' tiegħu. Kieku jkollna ngħidu kelma dwar il-pjaga l-moħbija ta' Ġesu li hija l-ispalla, il-pjaga tal-ispalla tiegħu, nkunu qegħdin nitkellmu mhux biss dwar il-pjaga fiżika, dak li refa' fuq spallejh li huwa s-salib, imma dak li refa' fil-persuna tiegħu, dak li refa' f'qalbu, dak li refa' f'moħħu. Li mbagħad simbolu ta' dan it-toqol narawh fil-ferita ta' fuq spallejh. X'refa' Ġesu? X'refa' Ġesu f'qalbu, x'refa' Ġesu fil-persuna tiegħu. Ġesu refa' l-imħabba ta' Alla imweġġa. L-imħabba ta' Alla illi mhix korrisposta. L-imħabba ta' Alla illi bħala risposta min-naħa tiegħi, min-naħa tagħna kien hemm midnub. Din hija forsi il-qofol, forsi il-verità, forsi l-intimità, l-intensità ta' din il-ferita, ta' din il-pjaga l-moħbija li huwa t-toqol li Ġesu jerfa' s-salib li Ġesu jerfa' illi fl-aħħar mill-aħħar hija l-laqgħa tal-imħabba infinita, kbira, mingħajr kundizzjoni ta' Alla mal-limitu, madnub, mal-egoizmu, mal-interess li aħna kontinwament infittxu tagħna nfusna. Għalhekk inħoss li din ir-riflessjoni li ser nagħmlu, dan is-seminar li ser nagħmlu, mhux biss dwar Franġisk Portelli li qegħdin nikkommemoraw il-100 sena minn mewt tiegħu, imma fuq kollox huwa hija l-persuna ta' Ġesu, u l-persuna ta' Ġesu mhux biss Ġesu inkarnat ta' 2000 sena ilu ġewwa Nazaret jew fuq il-Kalvarju, imma Ġesu preżenti llum fil-ġisem mistiku tiegħu li huwa aħna, li San Pawl ikompli jgħidilna li aħna u xekk bid-tbatija tagħna, bil-feriti tagħna, bil-pjagi tagħna, inkomplu ma xiex, inkomplu mal-tbatija ta' Ġesu għas-salvazzjoni tad-dinja. Grazzi l-isqof ta' dik ir-riflessjoni introduttiva li diġà jisu tixħitna f'din il-perspettiva wiesa tal-pjaga li mhix biss il-pjaga tal-ispalla ta' Ġesu imma l-pjaga wkoll xi ftit moħbija ta' kull wieħed u waħda minnha. U proprju għalhekk ġejna llejla biex nirriflettu aktar fil-fond fuq il-pjagi moħbija ta' żminijietna illi aħna bħala insara mistednin sabiex ikonna dejjem għajnejna u qalbna miftuħa biex narfuhom u ngħinu wkoll lil Ġesu preżenti f'tant persuni li qed ibatu madwarna llum jerfa' dan is-salib u iġarrab ukoll b'sabar dawn il-pjagi illi jiġu kkawżati anki llum. U propju għal dan il-għan se nħalli issa fidejn Sister Medlin Kawki li kif diġà introduċejta hija l-Madre Ġenerali tas-Sorijiet Orsolini u li tinsab magħna hawnhekk, naturalment mhux illejla biss, imma parti minn din il-komunità sabiħa illi issa qiegħda taqdi lis-Santwarju ta' Pinu sabiex taqsam magħna dawn ir-riflessjonijiet tagħha. Nselmilkom, jiena ħanażel li naqra dak kollu li ktibt, għal-raġuni li marret inħalli xejn barra. Għaliex kienet preparazzjoni intensa, għaliex is-suġġett huwa intens fih innifsu u ma nixtieqx inħalli affarijiet importanti barra. F'dak iż-żmien Ġesu qabad u qal: Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjex ħbejthom lil min għandu l-erf u d-den u rejthom li ċkejknin. Fl-istorja u t-tradizzjoni kattolika nsibu
li l-Madonna dejjem iffavorit nies umli u sempliċi biex tirrivelalhom veritajiet profondi tal-fidi tagħna. Franġisk Portelli kien wieħed minn dawn iċ-ċkejknin. Franġisk, wieħed mill-ulied subien ta' Salvu u Vincenza Portelli, twieled fl-Arb nhar is-6 ta' Ottubru 1850. L-għada ġie mammet fil-Knisja Kolleġġjata tal-Arb mill-Arċipriet il-Kanonku Salvu Mizzi. It-tfulija u ż-żożija ta' Franġisku xejn ma kienet differenti minn dik ta' sħabu. Għal xi żmien kien jattendi l-iskola tar-raħal fejn tallem jaqra u jikteb. Kultant kien jgħaddi żmien kien imur jagħti daqqatit il-missieru fil-ħanut tal-ħaddiet, imma qatt ma tallima s-sena. Kien aktar jieħu gost irabbi l-annimali u jaħdem ir-raba li kellha l-familja tiegħu. Franġisku kellu devozzjoni kbira lejn il-Madonna. Din id-devozzjoni trabba fiha sa minn tfulitu. Barra r-reċita tar-Rużarju Mqaddes fil-familja ta' Franġisku kien hemm id-drawwa qaddisa li jirrepetu talba qasira lill-Madonna kull 15-il minuta. Mat-tokki tal-arloġġ tal-Knisja, il-membri tal-familja kienu jieqfu għal ftit mill-ħidma tagħhom u jgħidu Ave Marija flimkien mal-ġekulatorja u Marija li dħalt fid-dinja mingħajr teba aqlanna l-grazzja noħorġu minnha mingħajr ħtija. Franġisku baqa' jost din id-drawwa sa tmiem ħajtu. Meta kiber, Franġisku u ħutu s-subien Nikol, Karmelu u Nardu ingħaqdu mat-Terz Ordni tal-Kabuċċini u kull rabaħat tax-xahar kienu jattendu b'mod regolari l-laqgħa tat-terzjarji fil-Knisja tal-Kabuċċini fir-Raba Tgħawdex. Franġisk kien iwettaq l-obbligazzjonijiet tat-terzjarji b'attenzjoni kbira u minnhom kiseb għajnuna bla waqfien sabiex isaħħaħ il-ħajja spiritwali tiegħu. Ir-rabta speċjali li għandu Franġisk mal-Madonna ta' Pinu hija dik li huwa ġie magħżul minnha sabiex flimkien ma' Karmeli Grima ikun wieħed miż-żewġ messaġġiera tad-devozzjonijiet li hija ridet ix-xandar minn dan is-santwarju tagħna. Madwar sentejn wara li Karmeli Grima kienet semet il-leħen tal-Madonna u l-istedina li għamlitilha f'ta' Pinu, għad li ċertu żmien kienet żammet moħbija din il-ġrajja, issa tħajret tafda dan is-sigriet lil Franġisk għax kienet tafu bħala raġel moti għal ħajja devota. Huwa wera ruħu kuntent ħafna b'dak li qaltlu, imma ma żied xejn iktar. F'okkażjoni oħra però, mistoqsi minn Karmeli jekk kienx sema huwa wkoll xi ħaġa straordinarja f'dik il-Knisja wieġeb iva, għal madwar 6 darbiet huwa kien sema b'mod sensibbli il-leħen tal-Madonna li rrekmandatlu d-devozzjoni lejn il-pjaga tal-ispalla tal-iben divin tagħha li kienet saritlu bit-toqol tas-salib waqt li kien iġorru għall-Kalvarju. Fit-23 ta' Marzu 1887 quddiem l-Arċipriet de Brincat, Franġisk irrakkonta l-istorja tal-fejqan ta' ommu Vincenza Portelli mill-Madonna ta' Pinu. U stqarlu wkoll li waqt li kien fil-kappella ta' Pinu aktar minn darba sema leħen jgħidlu ħabrek biex tkun devot lejn il-pjaga tal-ispalla ta' ibni li kienet magħmula mis-salib waqt li kien tiela għall-Kalvarju u ħabrek ħalli anke l-oħrajn ikollhom l-istess devozzjoni. Franġisk miet nhar l-4 ta' Frar 1926 fis-6 ta' filgħaxija fid-dar tal-familja tiegħu li kienet tinsab il-fgura fit-tarf tal-Arb.
Fl-aħħar tal-marda tiegħu urċieva s-sagrament tar-rikonċiljazzjoni u l-vjatku mqaddes b'devozzjoni kbira. Wara mewtu, il-katavru tiegħu inġar proċessjonalment funeral lejn il-Knisja tal-Arb fejn kien hemm folla kbira tistenna bħerqa il-karru tal-mejtin. Indifen fl-istess knisja fil-qabar numru 29. Nhar it-19 ta' Marzu 1976 il-fdalijiet ta' Franġisk inħarġu mill-qabar, tqedu f'kaxxa siġillata u nġarru lejn is-santwarju ta' Pinu. Hemm tqedu fil-kappella tal-Immakulata Konċizzjoni ħdejn dawk ta' Carmine Grima. L-Anima Christi hija waħda mill-isbaħ u l-aktar talba popolari fit-tradizzjoni Kattolika. Inkitbet fis-seklu 14 għalkemm ħadd ma jaf sewwa min kien l-awtur. Għal ħafna snin kienet attribwita lil Sant Ignazju ta' Loyola li uża fl-eżerċizzji spiritwali tiegħu. Imma hemm vers wieħed ġewwa fiha li dejjem imiss il-ġewwieni tiegħi kull darba li ngħidha. Fil-pjagi tiegħek aħbini. Bil-Latin intra tua vulnera absconde me. Hemm trid twassalna id-devozzjoni lejn il-pjaga l-moħbija ta' Sidna Ġesu li joġbu jbati għalina b'mod l-aktar krudil biex bil-ġrieħi tiegħu ifejjaq lilna. Il-kelma pjagi bil-Latin hija vulnera li minnha ħarġet il-kelma vulnerabbli. Li tkun vulnerabbli jfisser li għandek pjaga miftuħa u bekk tiġi espost għal possibilità li tittieħed vantaġġ minnek u ssirlek ħsara fiżika, emozzjonali jew spiritwali. Il-ħajja tallimna li ċerti pjagi li jkollna aħjar naħbuhom milli nperċuhom minħabba l-fatt li ħaddieħor jista' jieħu vantaġġ mid-djufija tagħna u jagħmlilna iktar ħsara milli diġà nkunu ġarrabna. Is-sitt pjaga ta' Ġesu li kienet moħbija taħt it-toqol tal-ewda tas-salib tfakkarna fil-ġrieħi sigriti tan-nies li jbatu fis-soċjetà moderna. Dawn il-feriti tal-ħajja moderna mhumiex limitati għal feriti fiżiċi biss. Tbatijiet interni huma spiss feriti profondi ħafna ta' tbatija umana. B'xi mod min natura stess tagħhom il-feriti moħbija huma privati u konfidenzjali u għalhekk dawk li qed ibatu ħafna drabi ma jkollhomx għażla ħlief li jibqgħu ibatu fis-skiet ta' qalbhom. F'nofs soċjetà kollha storbju u attivitajiet sfrenati tal-ħajja moderna, il-feriti moħbija jafu jkunu insapportabbli. Hemm ħafna x'wieħed jista' jgħid fuq il-pjagi moħbija li l-bniedem tal-lum iġorr u dan fuq skala globali. Meta nisimgħu fuq id-dbatija enormi li qegħdin ibatu dawk li huma l-aktar vulnerabbli bħal tfal, nisa u anzjani f'żoni ta' gwerra, id-dbatija tal-migranti li biex isibu ħajja aħjar jaffrontaw kull xorta ta' dbatija u periklu fil-vjaġġ tagħhom, qalbna toħroġ għalihom. Il-kilba għal poter u l-flus tagħmel lil ftit sinjuri u lil ħafna oħrajn spajżati u mingħajr mezzi tgħixin. Il-gwerra teqret familji u nazzjonijiet sħaħ bi ħsara irreparabbli għall-umanità. Filwaqt li nżommu dan kollu quddiem għajnejna, jien illum se nibbaża r-riflessjoni tiegħi fuq l-esperjenza tiegħi
ta' 53 sena bħala reliġjuża u 38 minnhom bħala ħaddiema soċjali fih dan il-kongregazzjoni tas-Sorijiet Orsolini u l-problemi li jmissu mal-familji Maltin fuq kull livell tas-soċjetà. Se nsemmi eżempji ta' dbatijiet li nintaqgħu magħhom fil-missjoni tagħna u li dawn jirriflettu il-qagħda tas-soċjetà tal-lum kif ukoll fatturi oħra li affettwaw is-soċjetà. Kriżi ta' saħħa mentali. Qatt daqs illum ma ntqajna ma' nies bi problemi ta' saħħa mentali gravi. Hemm żieda enormi fin-numru ta' familji fejn ġenitur jew ġenituri ibatu b'mart mentali serju, bil-konsegwenza li ma jkunux kapaċi jrabbu lil uliedhom. Fost dawn insibu persentaġġ kbir ta' problemi ta' saħħa mentali minn ġenerazzjoni għall-oħra. Ma' din il-problema tkompli tikkomplika ruħha s-sitwazzjoni għaliex ħafna minn dawn il-ġenituri ma jkunux kapaċi jsibu xogħol u jżommuh, bil-konsegwenza li jispiċċaw jgħixu fil-faqar. Il-konsegwenzi ta' dan il-faqar mhumiex żgħar. Naraw familji li mhumiex kapaċi lanqas isajru u jgħixu fuq ikel mixtri li jkompli jagħmel dannu kbir lis-saħħa tal-familja kollha u jiżdiedu allura il-problemi ta' saħħa fiżika ma' dawk mentali. Tfal li ma jindbatux skola, tfal li jieħdu ħsieb xulxin u lil ommhom u jieħdu fuqhom ir-rwol ta' ġenitur, bil-konsegwenza li ma jitħallewx jgħixu t-tfulija tagħhom. Familji li jiċċaqalqu minn raħal għal ieħor bejn Malta u Għawdex bit-tama li jtejbu s-sitwazzjoni tagħhom li finalment tispiċċa qar minn qabel, speċjalment jekk flok isibu min jgħinhom, isibu min jipprofitta ruħu minnhom. Droga, alkohol u sustanzi oħra. Illum iktar minn qabel nintaqgħu ma' nies bi problema ta' dipendenza fuq droga u alkohol. Dawn ma jistgħux jiffunzjonaw tajjeb fil-ħajja u d-dipendenza tagħhom fuq dawn is-sustanzi iġelhom jagħmlu żball fuq ieħor u jaggravaw is-sitwazzjoni tagħhom. Ħafna drabi b'mod irreparabbli minħabba li biex isostnu dan il-vizzju jisirqu u jiddejnu bil-probabbiltà li jispiċċaw il-ħabs. Dan il-vizzju li jħaxxen il-bwiet ta' dawk li għandhom l-interess li jistanu huma biss jeqret il-familji u jikkaġuna dbatija enormi, speċjalment fit-tfal li jispiċċaw jittieħdu mill-familji tagħhom b'konsegwenzi li jbatu bihom ħajjithom kollha. Hawn rata għolja ta' mwiet relatati ma' alkohol, droga, anke minn droga rikreattiva u suwiċidju. Ġewwa Malta u Għawdex biss għandna medja ta' bejn wieħed u ieħor 5 timwiet fil-ġimgħa minn suwiċidju jew overdose ta' alkohol jew droga. It-tbatija tal-ulied. Fuq dan is-suġġett nista' nibqa' nitkellem sada filgħodu. Jiena personalment intqajt ma' mijiet ta' każijiet ta' tfal imkissrin minħabba ċirkustanzi li jitnislu u jittrabbew fihom fis-snin bikrija. Ħanatikom ftit fatti. Bħalissa fid-dar residenzjali ta' tfal li mmexxu, aħna għandna 28 tifel u tifla bejn l-etajiet ta' sena u nofs u 14-il sena. Minn dan għandna
7 bawtiżmu, 4 minnhom bawtiżmu gravi, b'2 minn dawn li huma non-verbali li jkompli jżid mad-dbatija u l-frustrazzjoni tagħhom. 4 titfal ta' etajiet varji ibatu minn mart mentali li wirtu ġenetikament jew li ġie fuqhom bħala konsegwenza ta' abbuż fiżiku bħalma uswat, kaos fil-familja, vjolenza li raw titwettaq fuq ommhom jew ħuthom, abbuż emozzjonali, speċjalment meta jkun hemm separazzjoni tal-ġenituri u t-tfal jintużaw bħala arma tal-ġenituri lejn xulxin. Il-lealtajiet tat-tfal ikunu maqsumin u d-dbatija li jbatu hija kbira. F'każijiet ta' abbuż sesswali, il-memorja ta' dak li għaddew minnu ikissirhom b'tali mod li jobodu l-persuna tagħhom u jipprovaw jagħmlu ħsara lilhom infushom. Dawn aktarx li jkunu meddin li jekk jikxfu dak li ġara, jiġri xi ħaġa għar lilhom jew lil xi ħadd li jkunu jħobbu. Dawn it-tfal ikollhom jingħataw mediċini bħal antidepressants u trattamenti oħra biex jgħinuhom fid-dbatija tagħhom minn barra żmien twil għand terapisti biex jippruvaw joħorġuhom mill-luġieħ kbir li jġorru. Dbatija kbira li rajt fit-tfal li sa mit-twelid hija ta' dawk li jitwildu minn ġenituri li jieħdu d-drogi. U l-ar meta din tkun l-omm li tibqa' tieħu d-droga matul it-tqala kollha tagħha. Bħalma d-dieta sana waqt it-tqala tgħin ħafna biex it-tarbija titwielet b'saħħitha, daqstant ieħor issir ħsara lit-tarbija meta minflok ikel tajjeb l-omm tieħu d-droga. Il-formazzjoni taċ-ċelluli tal-moħħ issir b'mod erratiku, tant li dan jibqa' jaffettwa l-mod kif jirraġunaw u jġibu ruhom tul ħajjithom kollha. Trabi li jitwildu taħt l-effett ta' droga ibatu b'mod atroċi. Dawn kif jitwildu jridu jinżammu l-isptar biex bil-mod tissaffa d-droga minn ġisimhom minħabba l-withdrawal symptoms tas-sustanzi li jkunu għaddew mill-omm għat-tarbija. Huma jingħataw metadone jew xi tip ta' mediċini oħra bilan li titnaqqas gradwalment id-dipendenza fiżika tat-tarbija fuq id-droga li tkun belet minn ġuf omma. Jiena rajt trabi tat-twelid li fihom tant ikunu severi dawn is-sintomi li jibku kontinwament bikja ta' dbatija, isiru għarqanin xraba u saħansitra tant jistiraw bl-ispazmi li diffiċli anke terfaħħom u tħaddanhom miegħek. Diffiċli wkoll li jixorbu mingħajr ma jibku. L-ar każ li rajt huwa ta' tarbija tifel li dan madwar 2 sentejn biex ħareġ mill-isptar meta twieled qabel ġie fil-kura tagħna. Minħabba li kif kienu jnaqsulu d-doża tal-metadone kien ikun se jmut minħabba l-aċċessjonijiet li kienu jituh. Fis-snin li damanna madwar 7 snin, kien dejjem dipendenti fuq mediċini qawwijin biex jgħinuh jaħseb u jiffunzjona tajjeb. Filli jilgħab bit-toys, filli jkisser u jitfa' kollox li jiġi għal idejh. Kien ikun hemm bżonn ta' mill-inqas 3 persuni biex iżommuh biex ma jweġġax lilu nnifsu u lill-oħrajn, kbar u żgħar. Wara din ix-xenata li kienet issir kważi kuljum bejn it-3 u l-4 ta' wara l-ofsinhar, wara sirt naf minn ommu
li dak kien il-ħin li kienet tieħu droga. Kien jinfaqa f'bikja taqsim il-qalb u jistqar li ma jafx għaliex jagħmel hekk għax kienet jieħu gost jilgħab. Fl-iskola qatt ma seta' jlaħħaq mal-oħrajn u aktarx dejjem barra l-klassi. U jikber kien diversi drabi fl-isptar mentali. Bħalissa jinsab il-ħabs minħabba ser aggravat biex ikollu l-flus biex jixtri d-droga. Ommu l-lum m'għadix tabbuża mid-droga tħares lejn bina u tibki b'dispjaċir kbir li rrovinatlu ħajtu. Fost it-tfal li għandna fil-kura tagħna hemm numru sostanzjali b'kundizzjonijiet bħal ADHD, ADD u oħrajn b'imġiba diffiċli ħafna u xi drabi violenti. Bħal pereżempju, iweġġaw lil min jieħu ħsiebhom, lil tfal oħra u ħafna drabi lit-teachers u lit-tfal tal-klassi tagħhom. Każ ieħor li jkexkixni niftakar fih kien ta' waħda tifla ta' 10 snin li nġibet fid-dar residenzjali tagħna. Din kienet tintbagħat għal prostituzzjoni minn omma f'kamra falqa li kellhom sa mill-età ta' 5 snin. Tistgħu taħsbu d-dannu enormi kemm fiżiku kif ukoll emozzjonali u morali li din it-tifla ġarbet. L-uġieħ kbir li ġorru dawn it-tfal huwa diffiċli li tiddiskrivih u tbati magħhom fis-skiet u l-imħabba. Tistgħu timmaġinaw kemm ikun diffiċli għalihom li jikbru sani wara tfulija mkissra u kemm hu aktar diffiċli li jibnu familja b'saħħitha meta huma stess ma jkollhom qatt mudell ta' familja fis-sens veru tal-kelma. Violenza domestika. Rajna żieda f'każijiet ta' violenza domestika bil-konsegwenzi kollha tagħha fejn l-om u l-ulied ħafna drabi ikollhom jaħarbu mid-dar u jsibu kenn x'imkien ieħor. Dawn jgħixu f'biża' kontinwa. Dan il-fattur kompla jikkomplika ruħu biżwiġijiet marġiel ta' kulturi u reliġjonijiet oħra fejn il-vjolenza fuq il-mara u l-ulied hija ħaġa normali. Speċjalment meta jsiru żwiġijiet ta' konvenjenza biex ir-raġel ikun jista' jgħix Malta u eventwalment jieħu ċ-ċittadinanza Maltija. Spiss jiġri dan. L-ar ħaġa li tiġri hi meta jinsterqu l-ulied u jittieħdu barra minn Malta biex jitrabbew mill-familja tar-raġel. Din tikkaġuna trauma irreparabbli kemm fit-tfal kif ukoll fl-omm u n-nanniet li jitilfu kull kuntatt ma' dawn it-tfal. LGBTIQ+. Illum nisimgħu ħafna fuq dan is-suġġett. Dawn il-persuni ta' orjentazzjoni sesswali differenti spiss jgħaddu minn kriżijiet kbar. L-ewwel sakemm jaċċettaw lilhom infushom kif huma u wara dan biex jiġu aċċettati mill-familja, mill-ħbieb u fil-postijiet tax-xogħol. Dawn ħafna drabi jgħaddu minn sofferenza kbira, iżolament soċjali u anke bullying u violenza fuq il-persuna tagħhom. Xi snin ilu aċċettajna żewġ titfal ta' 6 snin f'dar residenzjali tagħna. Kienu tifla u tifel. Ippreparajnilhom is-sodda tagħhom, ħwejjeġ, toys u dak kollu li kellhom bżonn. Meta t-tifla rat pupi, ċfufa l-xara u affarijiet oħra li lestejnila,
għamlet xenata enormi li ma ninsa qatt. Bdiet tarmi kollox mit-tieqa l barra waqt li tajjat li hi tifel u mhux tifla. Qatt ma kont għaddejt, skuża. Qatt ma kont għaddejt minn sitwazzjoni bħal din fil-missjoni tiegħi mat-tfal, imma minna tallimt ħafna. Id-batija li kienet għaddejja minna kienet kbira, imma bħafna għajnuna ta' terapisti u ta' teachers tal-iskola bdejna nifhmu li t-tifla aħjar. Illum il-ġurnata kibret u sabet posta fis-soċjetà. Però il-kompassjoni li tallimt minħabba din it-tifla kienet lezzjoni li servitni ħafna f'ħajti. Epidemija ta' solitudni, mart mentali u disperazzjoni minn użu ħażin ta' mezzi soċjali. Minkejja li t-teknoloġija moderna taqqadna, jibqa' l-fatt li tnaqqas ħafna l-interazzjoni soċjali personali li twassal li bniedem jibqa' magħluq id-dar mat-teknoloġija u jispiċċa iżolat. Dan jaffettwa mhux biss is-saħħa mentali, imma anke s-saħħa fiżika. Ħafna żgħażagħ li ma jsibux min jiffurmhom b'mod san jispiċċaw vittmi ta' solitudni u disperazzjoni. Il-ħin eżaġerat li l-bniedem tal-lum iqatta fuq social media biex ikun jaf dak kollu li qed jiġri madwaru qed toħloq ansjetà kbira u diżordni, speċjalment fl-irqad, bil-konsegwenza li ma jiffunzjonawx tajjeb fil-ħajja ta' kuljum. Sfruttament ta' tfal. Tfal ta' età tenera jipperikolaw lilhom infushom billi jieħdu sehem f'imġibiet sesswali fuq l-internet minħabba bullying minn sħabhom u għall-fama. U dawn jiġu sfruttati minn dawk li għandhom interess personali u monetarju permezz tal-pornografija tat tfal li tinbih għal ħafna flus. Tfal bħal dawn jidħlu f'inkwiet kbir u ħafna drabi jiġu medda li jekk jitkellmu jinqatlu. Miżinformazzjoni. Minħabba l-intelligenza artifiċjali użata ħażin hawn ħafna miżinformazzjoni li tħawwat l-imħuħ u timla lil dak li jkun b'ċertu biża' u ansjetà żejda. Qed tikber id-diviżjoni bejn dawk li għandhom aċċess għat-teknoloġija avvanzata u dawk li m'għandhomx, li tillimita l-possibilità għall-edukazzjoni, saħħa u impjiegi. Dan jaffettwa ħafna lill-anzjani li jħossuhom mitlufin quddiem dawn l-isfidi ġodda. Inugwaljanza u prekarjetà ekonomika. Qasma bejn is-sinjur u l-fqir. Qasma li dejjem tikber li tkisser u tillimita l-opportunitajiet għall-edukazzjoni u l-kura tas-saħħa. Nuqqas ta' sigurtà fl-ekonomija u l-impjiegi. Nuqqas ta' impjiegi b'paga tajba u impjiegi prekarji minħabba progress kbir fl-intelligenza artifiċjali li qed tnaqqas il-bżonn tan-nies fil-postijiet tax-xogħol. Kriżi ta' affordabilità. Il-prezzijiet tad-djar u għoli tal-ħajja li tiżdied b'rata maġla aktar mill-pagi qed iżżid drastikament in-numru ta' nies bla djar.
Ir-rabta li biha żdiedu l-prezzijiet tad-djar fl-2025 f'Malta għawdex hija ta' 5.7%. Dan il-fattur għandu effett mhux żgħir fuq koppji żgħażagħ li jixtiequ jrabbu familja, bil-konsegwenza li jdumu ħafna ma jkollhom l-ulied u xi drabi jispiċċaw li ma jkollhomx minħabba diversi fatturi fosthom il-kontraċezzjoni. Mart terminali. Fil-ħajja tal-lum, minkejja l-iżviluppi kollha tagħha, rajna żieda sostanzjali f'mart serju u terminali li hu taqsim il-qalb u ta' toqol finanzjarju enormi fuq dawn il-familji. Dan ukoll huwa ta' trauma u ġieħ ta' qalb kbir kemm għall-marid kif ukoll għall-familja. Popolazzjoni li qed tixjieħ. In-nies qed jgħixu aktar, iżda mhux neċessarjament f'saħħa tajba u dan iwassal għal aktar snin mgħejxa b'diżabilità u mart kroniku terminali. Fatturi ta' stil ta' ħajja. Stil ta' ħajja aktar sedentarju, dieta ħażina u rati għoljin ta' obeżità qed ikattru żieda fil-mart tal-qalb, il-kanċer, id-diabete u d-depressjoni. Fatturi ambjentali. Espożizzjoni għolja kontinwa għat-tniġġis tal-arja u riski ambjentali oħra. Nistgħu nsemmu fatturi oħra li forsi ma jidhkrux gravi daqs dan kollu li semmejna, imma li jġelu l-persuni jbatu ħafna bħalma huma malafami, inġustizzji, ejra, firdiet fil-familji speċjalment fuq wirt ta' flus jew proprjetà u oħrajn bħal dawn. Kif se naqdu dan kollu mal-messaġġ ta' Franġisk Portelli u ta' Carmine Grima ġewwa Tapinu? Id-dinja kif tista' tfieq? Fejn se ssib il-mistrieħ tagħha? Il-profeta Iżajja jikteb: kien imżeblaħ u mwarrab mill-bnedmin, bniedem li bata u kien jaf x'inhu l-mart. Iżda hu rafa' fuq l-mart tagħna, tabba bin-niket tagħna. Hu kien miġruħ minħabba fid-dnubietna, misħuq minħabba fi ħżunietna. Għas-saħħa tagħna waqa' il-kastig fuqu u bis-swat tiegħu sibna il-fejqan tagħna. Dħul fil-ġrieħi ta' Kristu. Omna Marija tgħinna nersqu qrib Ġesu permezz tal-ġrieħi moħbija tagħna, billi bħala omm ħanina tmexxina minn idejna u tgħaqqad id-dbatija personali tagħna mal-passjoni ta' bina Ġesu. Hi tinterċedi għalina biex twassalna l-qalb ta' bina fejn nistgħu insibu il-fejqan. Id-dħul fil-ġrieħi ta' Kristu hija esperjenza li tibdilna. Fil-ġrieħi tiegħu nitalmu ngħixu id-dbatija tagħna b'mod differenti. Dan ifisser li nidħlu fil-qalb tiegħu, inħallu ħiżomna u jibdilna bil-qawwa tal-ħniena u l-imħabba tiegħu. Nafuh dan, però spiss ninsew li l-qawwa tal-ġrieħi tiegħu tinsab fl-imħabba li biha ġarrabhom għalina. Għalhekk il-ġrieħi tiegħu jistgħu jgħallmuna aktar dwar x'inhi l-imħabba vera. Hija mħabba li tingħata umli u bla interess personali. Meta nidħlu fil-pjagi tiegħu niksbu l-qawwa biex inħobbu aktar bħalma jħobbu. Jiġifieri d-dbatija tagħna stess tista' tgħinna nsiru aktar sensittivi għad-dbatija ta' ħaddieħor.
li mbagħtu ġewwa l-ġrieħi ta' Kristu jfisser li nkunu wkoll qed nidħlu fil-qalb tiegħu. Dan jagħmilna aktar b'saħħitna u nitalmu nistrieħu fih biss. Marija timxi magħna fid-dbatija emozjonali, fiżika u mentali tagħna billi taqadna mal-esperjenza tagħha stess taħt is-salib. Hija bħala iġġib il-ġrieħi moħbija tagħna, il-weġat u d-djufijiet mhux mitkellma lil Ġesu bħalma għamlet waqt it-tieġ ta' Kana. Marija tagħtina t-talba tar-Rużarju li sservi bħala arma spiritwali li tipproteġina mid-disperazzjoni, ħsibijiet ħżiena u tentazzjonijiet u tippermetti li dan imexxina lejn is-santwarju tal-paċi li hu Ġesu. Marija tmexxina biex nafdaw fil-volontà tagħha anke fi żminijiet tad-dlam u twassalna għar-relazzjoni aktar intima u profonda ma' Ġesu permezz tal-iva tagħha u tagħna lil Alla. Meta nafdaw fil-kura materna tagħha, it-tabija li nħossu tqila wisq tinġib għan Ġesu u d-dmugħ jinbidel f'ferħ u l-biża' f'tama. Jalla permezz ta' Marija nidħlu fil-ġrieħi ta' Ġesu Kristu biex il-qlub tagħna jinbidlu u nsibu fejqan sħiħ ġewwa l-ġrieħi tiegħu. Nixtieq nagħlaq dan id-diskors tiegħi b'din is-song li ħanaraw il-video tagħha fuq kliem tal-poeta Awċi Giannino Cremona u mużika ta' Mario Caruana. Rajtek għaddej Ġesu minn qalb il-folla il-ġor salib. Konti derajjien mill-Ewropa trut. Ħarist kurjuż u rajtek taqaf l-art tal-bled darbit. U smajt id-daħ tal-lut u l-frosta tfaqqa fuq spallejk u bqajt inħares lejk, bqajt inħares lejk, bqajt inħares lejk passif bla m'għamilt xejn. Bqajt inħares lejk, bqajt inħares lejk, bqajt inħares lejk passif bla m'għamilt xejn. Rajtek għaddej Ġesu lejn il-qorrija il-ġor salib u ġbej bid-demm u blara imxarbin. Imxejt warajk u rajt minn qalb il-folla ħirġa tfajla bil-maktub tixxotta wiċċek u staġib bil-ħila tagħha u bqajt inħares lejk, bqajt inħares lejk, bqajt inħares lejk passiv bla m'għamilt xejn. Bqajt inħares lejk, bqajt inħares lejk, bqajt inħares lejk passiv bla m'għamilt xejn. Rajtek għaddej Ġesu
għall-aħħar darba ġol sara. Xi wħud kienu jibkuk u jitħasruk. Oħrajn jgħiduk u rajt raġel ferħan Jerussalem minn fuq spallek u jġorru xkuraġġ minn dan ħassejt niżej. Bqajt inħares lejk, bqajt inħares lejk, bqajt inħares lejk, passiv la m'għamilt xejn. Bqajt inħares lejk, bqajt inħares lejk, bqajt inħares lejk, passiv la m'għamilt xejn. Rajtek għaddej Ġesu mit-triq ta' ħajti u bqajt passiv. Għaliex ma ħriġx nixxotta dmuħ tal-maħqurin. Għaliex ma ħriġx nerfa' s-salim tal-imniktin. Għadin il-ħila biex minn din il-folla noħroġ miegħek u nġor is-salim inkun fejnek qrib għax kont jien l-għaddejta minn dan it-tiġrib. Nġor is-salim inkun fejnek qrib għax kont jien l-għaddejta minn dan it-tiġrib. Nġor is-salim inkun fejnek qrib għax kont jien l-għaddejta minn dan it-tiġrib. Mela hekk ħabib jekk trid lill-paċi ssir bil-ferħ ħaddem miegħek l-għoda tas-salim. Mela hekk ħabib jekk trid lill-paċi ssir bil-ferħ ħaddem miegħek l-għoda tas-salim. Ma tantx inħoss li għandi nżid jew nikkummenta ma' dak li qalet Sister Medlin għaliex nixtieq sempliċement nirringrazzja f'isimna l-kol tal-li għenitna tant niftħu tieqa mhux tant tal-moħħ tagħna ma tal-qalb tagħna fuq tant pjagi moħbija fi żminijietna u forsi il-ħaġa hi li hemm pjagi oħra li għadna ma nafux bihom għax għadhom moħbija li għad tridu jinkixfu. U forsi t-talba tagħna llejla x'dan mhux biss mument ta' riflessjoni imma wkoll ta' talb hija li nħallu lil Mulej jiftħilna l-għajnejn u l-qalb tagħna għal dawk il-pjagi li għadhom iridu jiġu mikxufa. Illum ukoll fostna hawn Franġisk Portelli ieħor wieħed tnejn ħafna illi l-Mulej qed isejħilhom sabiex jirrivelawlna dawn il-pjagi. U naħseb illi anki id-diskors illi għamlet Sister Medlin jew ir-riflessjoni tagħha huwa mod ieħor ta' kif illum permezz tagħha il-Mulej u permezz ta' Marija il-Mulej ikompli jurina x'inhuma dawk il-pjagi li jixtieqna inħossu sabiex nistgħu wkoll infejqu mhux bil-qawwa tagħna imma bil-qawwa tiegħu. Forsi mill-bidu notajtu hawn qudiemkom din ix-xbija sabiħa illi qiegħda takkumpanjana llejla
matul dan is-seminar ġbija li l-ewwel kienet ukoll fil-Knisja Parrokjali tal-Arb f'dik iċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa li fija fakkarna il-100 anniversarju propju fil-jum tiegħu propja tal-mewt ta' Franġisk Portelli. Din hija ġbija illi inħadmet mill-pittur Ronald Knight, ġbija illi tikxef din il-pjaga moħbija ta' Ġesu Redentur. U propju l-lejla sejra ssir il-preżentazzjoni tagħha se nisimgħu wkoll xi ftit l-ispjega tagħha mill-artist innifsu u mbagħad ukoll naturalment imbirku din ix-xbija mill-Arċipriet tal-Arb Monsignor Trevor Sultana li jinsab hawnhekk. Hija pittura illi qed tiġi ppreżentata llejla lil dan is-santwarju mill-pittur innifsu u minn Father Patrick Policino, jinsab hawnhekk preżenti wkoll, li wkoll jagħti l-għajnuna tiegħu matul is-sena mhux biss fil-Parroċċja tal-Arb imma anki b'xi mod fis-santwarju anki bis-sem tiegħu bil-għajnuna tiegħu lill-Ordni ta' Malta. Għalhekk se nħalli fidel l-artist sabiex qabel forsi issir il-preżentazzjoni issir anki spjega ċkejkna biex nifhmu iktar is-sinifikat spiritwali ta' din il-pittura. Waqt li nirringrazzjah minn issa ta' din l-għotja. Il-paċi magħkom. Inaqsamt il-flebu minn Bormla. Bażikament jiena uffiċjanani Father Patrick Policino u għalli nixtieq li tqum id-devozzjoni lejn l-ispalla ta' Ġesu, il-pjaga tal-ispalla. U jien għetlu ovvja u għetlu iva. Kiena bħala terzjarju fl-ordni kontemplattiva ta' Santa Teresa ta' Avila nimmedita u naħseb fuq il-pjagi tas-Sinjur tagħna Ġesu. Ovvjament għatta wkoll ma' San Ġwan tas-Salib. San Ġwan tas-Salib l-isbaħ poeżiji tiegħu meta kien il-ħabs, meta kienu ġo ċella u xteret dik il-fjamma aktar milli kienet. U dan, ovvjament sibt fis-Santa Madre, Santa Teresa wkoll meta kienet raġbija ta' Ġesu u tħasset dik l-emozzjoni u iktar resqet lejn il-silenzju u t-talb. Bażikament għaliex għamilt il-background tisbet, hemmhekk immaġinaw għadu kemm ġie tradut minn Ġuda, miċħud minn Pietru, jara l-ommu tikbi, in-nies li ġimgħa qabel qalulu Osanna, issa tgħidulu salbu. Probabbli dawk in-nies li rom ġimgħa qabel jgħidu bil-palma issa tjobsqulu. Irrid iġġor dak it-toqol kollu tas-salib, ma nistax nimmaġina kemm kienet ilha. Tantu hekk li jiena immaġinajt li ħareġ ħafna demm minn spaltu. Ukoll il-libsa tħamġet bit-tajn intela bid-demm, issa ġa qed jaħsbu biex inneżżaw ħarwien dik l-umiljazzjoni li xaħat jinżar wien anke t-sija tiegħi li hija mara ta' talb ħafna flimkien ma' raġel tagħha li hija taw preżenti dejjem tgħidli Alla jobbot id-diżonnista u neżżaw ħarwien. Dik id-diżonnista kollha hemmhekk, dik il-pjaga mentali li semmit is-sister, il-pjaga mentali li ġi tradut, ġi majjar min-nies li faħruh miċħud u jiena 14 sena ilu tlift il-mama, allura nemmen ukoll dik tara l-ommok tikbi li inti innoċentament ħadd tiġi msalla pal-imħabba. U wkoll ippruvajt li l-background għamiltu iswed li s-saltna ta' dlamijiet edha u l-kuluri isom ta' fjamma li f'dak id-dlam xorta għadu jixel Ġesu, hemm dik il-fjamma tixel. Bħalma fl-Antik Testament kellek il-burning bush
fuq is-sina għandek dak id-dawl jixel. U nemmen ukoll li qabel il-qawmin niridu ngħaddu mid-tbatijiet. Erfa' salibek u imxi warajja. Il-tbatija tinħaskera, ma fid-dawl ta' Kristu hija verament sabiħa li ħadd wassalna glorja ikbar. Is-Salm jgħidlek li żraw fid-dmuħ imma ħasdu bil-ferħ. Ġifieri l-pittura anke titkellem l-importanza li d-tbatija tal-lum ta' issa ħadd wassalna l-glorja ta' dejjem. U wkoll ili ftit indaħħal it-talba fil-Anima Kristi ndaħħal u spalla ta' Kristu għallimni nerfa' s-salib tiegħi. Irridu nitalmu nerfu s-salib tagħna nimxu warajh kull jum. Nemmen li anke rajja tagħna wkoll iridu jkunu kif taqbad iridu jimxu ma' Kristu jitlest li jibatu. Mhux ir-rajja biss, anke aħna. Aħna veru triq tal-ferħ, ma id-tbatija hija importanti, id-tbatija tallimna nifirħu bis-sempliċità, nifirħu bl-umiltà. U wkoll dal-aħħar qed inżid ukoll l-umiljazzjoni li għaddejt minna fil-passjoni għallimni niġi umiljat. Hemm bżonn li numiljaw ruħna kuljum u nitbaxxew. Alla huwa tant kemm umilja ruħu li ċekken għalina, sansitra llum il-ġurnata ċekken f'naqra tqiq u ilma, jiġi hemm preżenti fl-Ewkaristija u jiġi muallim il-saċerdot u l-sfortunatament jiġi misruq u jiġi kalpestat u ma jibqa' hemm iħobb. U għalhekk jalla dil-pittura kif kien ġrala Santa Teresa ta' Avila li bidlet il-modijiet tagħha u mxiet fit-triq tal-perfezzjoni jalla dil-pittura fejn ma wasalx jiena x'naħseb jekk nagħmel omelija jien kulħadd jitlaq il-barra. Li dil-pittura hija l-forma ta' omelija tiegħi bħala artist. Jalla lin-nies tgħinhom isalvaw. Jiena jekk nisma' xi ħadd jgħid li isma' dak kien hemm xi ħadd dan u dil-immaġina mis-situ u illum qed jgħin fil-Knisja wkoll. Jiena għalija mhux il-lotterija nkun irbaħt għax dak huwa x-xogħol tagħna. L-arti ta' Eli Alla li mhix xi ħaġa li akkwistajta jiena, li ta' Eli Alla. U l-arti qiegħda għas-servizz ta' kulħadd. Jien bħala artist qiegħed hemm biex inservi l-Alla l-ewwel. Fatti fil-motto tiegħi hemm miktub bil-Latin, forsi m'affeċ, li l-arti tiglorifika l-Alla mhux id-dinja. U għalhekk nitlob li dil-pittura jkun hemm ħafna talb qudiema, mod speċjali titolbu għall-missieri. Missieri huwa Anglikan tal-isem, li jobbot il-kleru kattoliku, ġifieri għandu minn beda kbira, li għalija dik hija l-pjaga l-moħbija. U għandi fil-familja li l-Knisja naħseb b'xi funerali u b'xi teachers. Allura nitlobkom li meta tkunu quddiem di ġbija wkoll tiftakru fid-tbatijiet tal-artist ukoll. Grazzi. Prosit tassew l-artist, grazzi mill-ġdid, Ronald. U issa wasal il-mument ħanamlu flimkien talba li għandkom fuq is-santi li tqasmulkom.
hija talba miktuba minn San Bernard ta' Clairvaux li kien wieħed minn tal-ewwel li wkoll kellu l-missjoni li jippromovi il-devozzjoni lejn il-pjaga l-moħbija. Nitolbu flimkien, O Ġesu l-aktar maħbub, ħaruf twajjeb ta' qalbi, jiena imsejken midneb, insellem u nqim il-pjaga l-aktar qaddisa ta' spaltek, li fuqa interfajt is-salib tqil tiegħek u ċartet il-ġismek u neżżet il-ladmek biex hekk ġalitek dbati wisq aktar minn kull ġerħa oħra tal-ġisem imqaddes tiegħek. Jien nadurak, O Ġesu, fid-dbatija tiegħek. Infaħrek u niglorifikak u nrodlok ħajr għal din il-pjaga wisq qaddisa u ta' dbatija u nitolbok biex għal-merti ta' dak l-uġieħ wisq kbir u tat-tagħbija ħarxa tas-salib tqil tiegħek tħenna għalija midneb, taħfir li dnubiet mejta u venjali kollha u tmexxini lejn is-sema mit-triq tas-salib tiegħek. Amen. F'dal mument kulħadd jistgħu jitlob xi grazzja partikolari, forsi grazzja marbuta ma' dik il-pjaga l-moħbija li l-kol kemm aħna għandna fil-ħajja tagħna. Missierna li inti fis-smawiet titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. U issa ser imbirku lil din ġbija. Nistednukom biex toqgħodu għal mument xkejken ieħor tal-aħħar bil-qiegħda biex nieħdu nisimgħu il-messaġġ tar-Rettur Monsignor Carnef. Nixtieq nieħu l-okkażjoni biex kif inhu dmir tiegħi ngħid grazzi. Grazzi lill-isqof tagħna, l-Eċċellenza tiegħu Anton Tewma, li fi żmien ġimgħa kien magħna darbtejn għall-ewwel ċenaklu u kien ukoll il-lejla magħna. Hekk għamel l-introduzzjoni għal dan is-seminar. Grazzi mill-qalb lill-Madre Medlin, naf xi swiela, biex setet tpoġġi esperjenza ta' tant snin ta' din kongregazzjoni l-Ursolini qed ngħid li il-mulej fil-pjan tiegħu bl-interċessjoni tal-Madonna ried li konna l-preżenza ta' din l-ewwel komunità hawnhekk fid-Djoċesi ta' Għawdex u preċiżament hawnhekk f'Tapinu. Grazzi lill pittur Ronald Knight, il-Fader Patrick Pulicino li tant stinka ħalli din devozzjoni anke minn dan is-santwarju tibqa' tikber. Grazzi mill-qalb l-Arċipriet u l-Kleru, l-Kapitlu tal-Ark. L-Arċipriet il-bira għamel diskors sabiħ ħafna fil-quddisa li għamilna l-Ark. Kien fih ħafna x'tirrifletti u jekk qed nitkellem fuq id-diskors tal-Arċipriet tajjeb ngħidilkom li r-revista li qed nippreparaw
Madonna ta' Pinu se jkun fija ġabra ta' tarif u talim dwar l-ispalla l-moħbija. Nixtieq ngħid grazzi lis-saċerdoti li jenuna hawnhekk fis-santwarju, għaw ħafna minnhom jagħmlu sigħat rar jisimgħu n-nies. Grazzi hekk mill-qalb il-volontiera li tant jgħinuna biex is-santwarju jibqa' jilqa' fih. Ippermettu li lejla ngħid grazzi wkoll lill-persuni konsagrati, ir-reliġjużi nisa, hawnhekk hawn id-Dominikani, hawn persuni konsagrati, hawn l-Agostinjani, napprezzaw ħafna. Li mal-Ursolini hekk hawnhekk isir ċentru ta' spiritwalità iktar profonda. Qabel nieħdu ftit kafè u tem jien mhux beħsibni intawwal. U nistedinkom min ikun iridu jista' joqgħod għall-qudiesa u mbagħad immorru fuq il-qabar ta' Franġisk Portelli. Nirringrazzja għal dawk li żejnu s-santwarju, li żejnu l-qabar ta' Franġisk Portelli. Nixtieq ukoll li nfakkarkom li fit-19 ta' Marzu nfakru meta l-fdalijiet ta' dan iż-żagħżugħ ġibnihom hawnhekk. U tinsewx li fis-santwarju għandna l-fdalijiet ta' Karmni Grima ħdeħ. Imbagħad għandna l-fdalijiet ta' Dum Mikiel għat-tard, għalina s-saċerdoti, għal kulħadd imma anki għalina. Hemm il-fdalijiet ta' French tal-Ark, marbut anke mal-olja ta' Ammar u l-Via Sagra. Hemm il-fdalijiet tar-rettur li bena s-santwarju din Giuseppe Portelli. Hemm waħda mara ċempilli u tgħidli fakruh. U bir-raġun li dawn in-nies l-fdalijiet tagħhom ġibuhom fis-santwarju 50 sen ilu ġabu ta' dan Franġisk Portelli. Jiena bdejt ngħid imma 50 sen ilu ġabu hawnhekk mill-Knisja tal-Arb. 175 sen ilu 175 twielet u ċelebrajna f'Ottubru li għadda. U dil-ġimgħa fl-4 ta' Frar qed niċċelebraw l-ewwel ċentenarju. U allura nigrazzi l kull wieħed u waħda minnkom li ġejtu hawnhekk għaliex stajtu tindunaw dak li qed inħoss jien. Jiena nħoss li hemm rabta kbira meta ngħidu x'rabta bejn il-pjaga l-moħbija u ta' Pinu. Ir-rabta li nara jien mas-santwarju hija xi ħaġa ħajja. Hawnhekk jiġu ħafna nies bi pjagi moħbija. Kull min jagħti s-servizz tiegħu hawn, partikolarment aħna s-saċerdoti, nafu kemm pjagi moħbija in-nies jiġu bihom ħdejn il-Madonna. Kollox juri illi is-salib, in-nies jgħaddu minnu kontinwament. Hawnhekk jiġi minnu msallab, jiġi minnu mtaqqal, jiġi minn qata' qalbu, jiġi minn ejja. Dak li semmit Madre Medlin għalija fil-ftejt li jinni huwa fil-maġ ġdejt ta' tant nies illi jekk toqgħod hemmhekk tiltaqa' magħhom kuljum. Jiġu l-qaddisejn, jiġu l-midinbin, jiġu tal-qrib u jiġu tal-bogħod. Niġu aħna li għandna l-qalbna l-Madonna. Qegħdin hawn għax il-Madonna tħobbna. Ħanarġa' ngħidha. Qegħdin hawn għax il-Madonna tħobbna. Hija u aħna wliedha. Imbagħad bdejt ngħid u x'rabta hemm bejn Franġisk Portelli u Karmni Grima. L-messaġġ ta' Pinu huwa importanti ħafna. Ġieli saqsejtu, issa li sirna nafu ftit iktar fuq Franġisk Portelli li l-pjagi l-moħbija li jiġu hawnhekk għandhom soluzzjoni fil-pjaga ta' Kristu. Intom tgħidu x'rabta hemm bejn Karmni Grima u Franġisk li kienu joqogħdu fl-istess raħal, fl-istess triq u kienu jħobbu jiġu hawnhekk ta' Pinu
u kienu jiġbru n-nies fid-dar ta' karmni biex jitolbu. X'rabtem? Il-messaġġ tal-pjaga l-moħbija huwa messaġġ ta' tbatija li trid fieq. Il-mewt mhix l-aħħar kelma, is-sofferenza mhix l-aħħar kelma, id-dnub mhux l-aħħar kelma, ix-xitan m'għandux l-aħħar rebħa. Ħarsu li l-kwadru. Normalment ħatħarsu n-naħa ta' fuq, importanti għax hemm il-Madonna. Imma l-nies jgħidulhom in-naħa t'isfel. 3 Ave Marijiet għadu nur ta' kemm il-ġisem tiegħi dam mitfun fil-qabar. Mara l-qabar baqa vojt. Ifisser li l-mewt mhix l-aħħar kelma. Franġisk qed jurina tbatija. Il-Madonna qed tulina l-glorja. U allura hemm rabta kbira f'dan il-passaġġ ta' min jiġi hawnhekk imtaqqal bis-salib ta' dnub u mar lura d-dar għax irċevejt il-maħfra. Hawnhekk jiġu nies minn kull rokna anke dawk li ma jemnux u jgħidulek Fader, tħalt hemmhekk, mett xejn u ħassejt ħafna. Xkejknin kienu dawn in-nies, moħbijin kienu dawn in-nies, Carmine Grima u Franġisk Portelli, imma kbir il-messaġġ. U aħna qed ngħid aħna għax jien inħoss responsabilità kbira dal-messaġġ ta' Pino rridu nwassluh. Is-song li għażlet Madre Medlin, bqajt passiv. Ejjew ma nibqgħux passivi. Nies bħal dawk li rajna fuq l-istampa huma d-duluri tad-demm u l-laħam li llum jitelgħu t-taraġġ tas-santwarju u jidħlu jistgħu jaslu sa fejn il-kappella. U aħna rridu nagħmlu minn kollox biex bit-talb tagħna, bl-interċessjoni tagħna, bil-kelma, bil-preżenza, bl-akkoljenza. Dik il-ferita tfiq fi Kristu. Ħanispiċċa. Il-messaġġ tiegħi nixtieq li jkun pożittiv għax fuq kelma waħda bnejtu. Aħna maħbubin minn Alla. Dummik il-ħattart. Darba kien hemm wieħed żagħżugħ li ltaqa' miegħu il-pjazza, l-għada kien it-tnejn, u qallu il-bieraħ mort qudies, il-bieraħ kien il-ħadd mort qudies. Qallu Dummikiel, qallu inti mort qudies? Qallu mort, qallu jew għaddies tien. Qallu xi tmur tagħmel Dummikiel? Qallu jien immur għax konvint li Alla iħobbni. Ejja aħna li ġejna hawnhekk immorru lura d-dar. Konvinti li għandna l-Madonna li tħobbna. Xi naqbdu l-kuruna tar-Rożarju, il-Madonna tħobbna. Aħna maħbubin minn Alla. Dan huwa l-messaġġ li jrid joħroġ minn Tapino. Għax kemm French tal-Arb, kemm Franġisk Portelli, kemm Carmine Grima, il-messaġġ tagħhom mhux marbut magħhom. Is-santwarju ta' Pino huwa kristoċentriku. Ħanejdilkom kejf ara bi3 eżempji u nispiċċa. Int maħbub minn Alla. Ġi raġel qalli jien qtajt qalbi minn Alla. U l-Madonna qaltlu imma Ġesu ma qatax qalbu minnek. Iltqajt ma' persuna oħra, jien marit għax għandi pjaga ta' ħafna vizzji. U l-Madonna qaltlu taqtax qalbek, Ġesu ikbar mill-vizzji tiegħek u lest li jgħinlek tfiq. U l-aħħar waħda. Kien hemm min qalli imbagħti minħabba feriti għax għandi ħafna uġieħ ta' qalb. U l-Madonna qed tgħidlu taqtax qalbek. Falla biss il-mistrieħ tiegħek. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.